Insellem l-telespettaturi u nistidinu ma l-program tal-lum nhar il-ħadd li għadda id-dinja fakret Jum Internazzjonali tal-Familja. Illum għall-mistednin tiegħi ser niddiskutu diversi aspetti li sawru l-istat tal-familja Maltija. Il-familja llum sar għandha ħafna dimensjonijiet m'għadix biss il-familja tradizzjonali tal-missier l-om u t-tfal. Hawn ħafna oħra forom oħra ta' familja f'soċjetà li qed tinbidel b'ritmu maġġel. Se niddiskutu wkoll ir-rapport li ħareġ il-bieraħ mill-Karitas li jolqod ukoll faċeċ differenti tal-familji Maltin. Dan kollu nixtieq nporġuh f'perspettiva mal-mistednin li għandna llum il-Professur Angela Abela, kap tad-Dipartiment tal-Istudji tal-Familja fl-Università ta' Malta, Dr. Andrea Dibin, li hija wkoll lettur fl-Università ta' Malta fil-qasam tal-Dipartiment tas-Social Policy, kif ukoll Dr. Charlie Azzopardi li huwa chairperson tal-Istitut tat-Terapija tal-Familja. Nirringrazzjahom ilkoll li laqgħu l-istedina tagħna. Bħala introduzzjoni qabel xejn naraw servizz li ħejja Mario Mikallef li jkompli daħħalna iżjed fis-suġġett tal-lum. Fil-15 ta' Mejju ta' kull sena jiġi ċelebrat il-Jum Dinji tal-Familji. Hekk ġara l-ħadd li għadda, it-tema ta' din is-sena kienet familji, saħħa u ġejjieni sostenibbli. It-tema tirrifletti l-fatt li l-familji għandhom rwol ċentrali biex jiżguraw is-saħħa tal-membri kollha tagħhom u fil-waqt li jagħmlu dan jikkontribwixxu għal ġejjieni sostenibbli. Ikelbnin kura f'waqta edukazzjoni u appoġġ emozzjonali huma fundamentali għall-iżvilupp ta' tfal. Bilanċ tajjeb bejn ix-xogħol u l-ħajja u l-qsim ta' responsabbiltajiet tad-dar joffru l-bażi meħtieġa għal ġid kemm tal-adulti kif ukoll tad-dipendenti tagħhom. Anzjanità attiva u solidarjetà bejn il-ġenerazzjonijiet jassiguraw kwalità ta' ħajja b'saħħitha għall-adulti meta jixxieħu. Il-familji huma s-sinsla ta' kull soċjetà u għalhekk li l-pajjiżi jinvestu ħafna fil-familji tagħhom. Nieħdu l-Malta, għandna Ministeru għall-Familja. Ministeri oħra u bosta inizjattivi li jieħu l-istat bħal Family Friendly Measures huma b'xi mod jew ieħor konnessi mal-familja. Attiva ħafna f'dan il-qasam il-Knisja Kattolika bil-Moviment ta' Kana, il-Karita sul parroċċi. Il-pajjiż għandu eruf ta' professjonisti li jaħdmu għal ġid tal-familji minn aspetti differenti. Issir ukoll ħafna riċerka li tgħin biex turi l-qagħda vera tal-familji tagħna u tikkontribwixxi għal tfassil ta' policies u prattiċi bbażati fuq evidenza. Il-President attwali, Mary Louise Coleiro Preca, waqfet Ċentru Nazzjonali ta' Riċerka dwar il-Familja bħala parti mill-Fondazzjoni tal-President għall-ġid tas-Soċjetà. Fi frar li għadda, dan iċ-ċentru pubblika riżultati ta' studju nazzjonali li għamel dwar ir-relazzjonijiet ta' koppji familji Maltin. L-istudju li sar fost 2000 u kważi 500 persuna eżamina s-sodisfazzjon fil-ħajja u fir-relazzjonijiet u l-fatturi li jistgħu jkattru jew inaqsu dan is-sodisfazzjon. Żewġ terzi ta' dawk li ħadu sehem fl-istudju qalu li jinsabu f'xi forma ta' relazzjoni. Il-maġġoranza kellhom sieħeb jew sieħba minn Malta. Ġie nnutat li fost dawk divorzjati hemm tendenza akbar li jkollhom sieħeb jew sieħba barranin. Anqas minn wieħed minn kull ħamsa rrappurtaw tbatija finanzjarja. Ir-riżultati wrew li tat-kwarti tal-Maltin mhu sodisfatti ħafna b'ħajjithom, l-aktar kuntenti fil-ħajja huma anzjani bejn is-66 u 80 sena. Koppji miż-żewġa huma aktar kuntenti minn persuni li huma separati, divorzjati jew romol. Ġenituri li għandhom ulied adolosċenti huma anqas sodisfatti bil-ħajja. Minn dawk li mhumiex f'relazzjoni, 43% qalu li huma kuntenti ħafna. L-aktar kuntenti fosthom huma nisa bejn is-26 u 30 sena u bejn is-76 u 80 sena. Mill-istudju joħroġ li koppji li għadu importanza kbira lill-fidi kellhom relazzjonijiet aktar tajbin. Ir-rispett, il-komunikazzjoni, il-fiduċa u l-imħabba kienu identifikati bħala il-fatturi jew l-għenin li jwasslu għal din il-kuntentizza. Dawk li qegħdin ifittxu xi forma ta' appoġġ għal relazzjoni tagħhom kienu anqas minn 15%. L-aktar fosthom huma nies ta' mezz-età għandhom livell għoli ta' edukazzjoni u għandhom ulied adolosċenti. Is-saċerdoti għadhom l-aktar infittxija għal appoġġ dwar relazzjonijiet wara jom it-terapisti tal-familja u l-counselors taż-żwieġ. Daka s-servizzi daħħalna fid-diskussjoni tal-lun, ovvjament mhux se nkomplu ntaqlukom b'aktar statistika, però mal-mistednin tagħna ċertament li għandhom ħafna xi jgħidu. Professur Abela, x'inhi hija l-opinjoni tiegħek, l-idea tiegħek fuq l-istat tal-familja Maltija fl-2016? Familja li dejjem qed tinbidel, naħseb rajna bidliet enormi nistgħu ngħidu, forsi li qas konna nimmaġinawhom sa ftit snin ilu fil-familja. Dik hija l-familja hija istituzzjoni illi urrit
kemija flessibli u kemm timbidel fil-kuntest soċjali ekonomiku. Timbidel għaxetija u għax ċirkustanzi jibidlu għabil-fors, titu maħsriċ. Per eżempju, naħseb jiena il-vuċijiet tal-minoranzi ħarġu iktar u dak huwa kuntest ngħidlu jiena politiku, politiku bi żgħira, mhux b'capital P, illi t-tfal, n-nisa, n-nis li f-minoranza, dawka il-vuċi tagħhom bdiet tinstema' iktar u l-poplu Malti wkoll irid tiegħhom dik il-vuċi. Allura jekk per eżempju naraw x'ġara meta għaddiet il-liġi tad-divorzju, verament li kien hemm ħafna nies ma kinux jafu x'se jagħmlu, ma vvutawx meta tikkumparhom ma' elezzjoni ġenerali anke għall-Unjoni Ewropea. Adħul fl-Unjoni Ewropea. Però allora jisom ma kinux jafu. Naħseb hija ipotesi ma kontx magħhom, imma hekk nimmaġina. Però mbagħad kellek il-maġġoranza li qalu iva għal min jixtieq id-dritt tad-divorzju huwa dritt. Jiġifieri anke pereżempju iktar għall-Eurobarometers fejn tidħol l-Unjoni Ċivili dejjem tiżdied il-perċentwali favur l-Unjoni Ċivili dejjem qed jiżdied. Imma dak bidliet qed jeżżu dak li konna naraw bħala il-valur tal-familja? Le għaliex il-familja il-core mission tagħha fl-opinjoni tiegħi hi li tieħu ħsieb xulxin. Kieku m'għandekx il-familja biex tagħmel dan, ħadd l-istat, ħadd ma jista' jieħu post il-familja biex jieħu ħsieb il-xulxin. U l-iktar il-persuni vulnerabbli. Dan huwa argument importanti għaliex kultant ngħidu iżma s-soċjetà tagħna saret soċjetà egoista, kulħadd individwalista. U allura dawn kif jikkombaċċaw ma' xulxin dak qed tgħid inti u soċjetà li saret iktar individwalista, taħseb iktar għar-rasa. Is-soċjetà saret iktar challenging ukoll għaliex għandek il-mara toħroġ taħdem dika għamlet bidla enormi fil-mod kif inħassu lej soċjetà lej il-familja lej ir-ruoli u dana kien impenn ekonomiku wkoll. Għalhekk importanti ħafna mhux biss li nitfgħu kollox fuq il-familja, speċjalment meta jkun hemm membri vulnerabbli, imma il-policies tal-istat. Ħalli niġu għalih iktar tagħha ċertament inti qed ħafna argumenti, però il-mistednin l-oħrajn ukoll għandhom l-opinjoni tagħhom fuq l-istat tal-familja. Dr. Andrea Ribin. Jiena naqbel ma' perfettament ma' ħafna mill-punti li qalet Angela. Infatti, din naħseb waħda mill-ikbar bidliet li għamlet changes fil-familja hija propju lil mara ir-rwol tal-mara ġol familja. Jiġifieri għalkemm nitkellmu fuq il-familja u fuq il-kura ta' nies vulnerabbli bħala familja, imma l-istat ta' fatt huwa li ħafna minn din ir-responsabilità tradizzjonalment kienet taqa' fuq il-mara fil-familja, kemm il-kura ta' tfal u kemm il-kura ta' persuni vulnerabli oħrajn, ġifiri l-anzjani, jekk għandek persuni b'diżabilità, persuni li jkunu morda. U jien nara li dan huwa wieħed mill-ikbar challenges. Ġifiri il-fatt li llum il-ġurnata għadni kif rajt kombinazzjoni ktieb li jismu finding time. Ġifiri wieħed mill-challenges li l-familji llum jaffaċċjaw huma propju li jibbilanċjaw din ir-responsabilità li għandhom li jieħdu ħsieb lil xulxin, kif qalet tajja professera Bela, u responsabilta li... Għaliex waħed mill-argumenti tara jgħidlek jisba koppja flimkien imorru jiklu flimkien trattat jispiċċaw it-tejn bil-mobile fuq il-Facebook, tisibuħ dal-ħin li għandhom żonn għal xulxin? Il-ħin huwa ħafna iktar diffiċli għaliex biss għandek koppji li jaħdmu tnejn, allura għandek ħafna iktar ħin li iqattaw fuq il-post tax-xogħol. Jiġifieri minn naħa ta' policies biex inkompli fuq li qalet Angela, jiġifieri hemm bżonn qed ninvestu f'policies qisu biex nissapportjaw lin-nies li jikkontribwixxu ekonomikament through child care, ecc. Però hemm bżonn ukoll ħafna iktar policies li jgħinu biex neħdu ħsieb l-element ta' kura. Ġifri l-element ta' kura ta' dawk li huma vulnerabli. U nissapportjaw, ġifri narfu li ir-responsabilta li neħdu ħsieb li nis
vulnerabli hija importanti fis-soċjetà daqskemm hu importanti l-kontribut ekonomiku. Jien mhux nitħaddem biss fuq familji li huma vulnerabbli dawk li huma fuq qashom, biex nitħaddem fuq il-familji kollha. Meta ngħidu vulnerabbli ġifri tarbija mhux tarbija tfal bej 0 u 18-il sena għandhom bżonn xi ħadd jieħu ħsiebhom. Ġifieri meta ngħid vulnerabbli mhux vulnerabbli bil-fors in terms ġifieri nies li għandhom bżonn to some extent li xi ħadd jieħu ħsiebhom, li xi ħadd jipprovdilhom għall-benesseri tagħhom. Apparti minn hekk ukoll iktar ma' diżmin u għandna bżewġ psikoloġi li jafu ħafna iktar minni, ix-xjenza u qed turina kemm it-tfal, speċjalment fejn jidħol it-tfal, u għandhom bżonn ċertu kura li hija mhux ġas fiżika, u dik bidlet ħafna ġifieri jiena l-istudju tiegħi hija fuq motherhood, ġifieri bidlet ħafna l-ideoloġija ta' parenting, illum għandna parenting li hu mistenni li jkun ħafna iktar child-centered milli kien 30-40 sena ilu, fej id-domestiċità kienet iktar importanti mill-fatt li inti trid tieħu ħsieb mhux il-benesseri fiżiku biss, imma l-iżvilupp intellettwali ta' tfal tiegħek, l-iżvilupp holistiku ta' tfal li ju make sure li għandhom dawk l-skills. Coping skills tal-dak dwar parenting. X'tagħt ukoll il-veduti tiegħek x'għals? Jiena nixtieq nwassana għal kuntest li għaliex qisu l-familja ma tistax tara in isolation u naħseb dinha waħda mill-problemi tal-politiċi in ġenerali. With the big P, mhux iż-żgħar, the big P. Illa għaliex naħseb illi we are living, irridu nammettuha di we are living f'dil fażi fl-istorja. In an economy-based society, mhux a family-based society, ġifieri il-policies kollha li jsiru jkunu jindirizzaw l-ekonomija, mhux il-familja, jew il-bżonnijiet tal-familja. Il-bżonnijiet tal-familja at the service of the economy, mhux the economy at the service of the family. Ġifieri dak il-valur primarju soċjali nara ħin ta' minn ikun qiegħed fil-poter. Issa mewġa internazzjonali. Kullum kien, mhux Malta biss. Kullum kien, anzi aħna forsi tħallna li aktar tal minn pajjiżi oħra. U din hija mewġa illi qatt baqgħala, ġifieri mhux mewġa. Allura nibdew anke ninterpretaw pereżempju Finding Time il-ktieb. Għalija dak l-isem ta' ktieb diġà isem fallut ta' ktieb, għax l-isem ta' ktieb għandu jkun making time, ma' jfittse priority għalija l-familja, mhux insib il-ħin għall-familja nagħmlu. Jiġifieri issu mbagħad jibdew deħlin dal-kunċett issa l-policy. Meta qed ngħid inwessa nibda nwessa, il-familja x'baqala, nibda nistaqsi il-familja x'baqala. Mela it-tfal dejjem noħduhom u nistituzzjonalizzaw l-edukazzjoni u nisirquhom mit-tagħlim li jistgħu jitgħallmu mingħand il-ġenituri tagħhom. Jiġifieri t-trobbija tat-tfal ukoll qed tiġi istituzzjonalizzata. B'edukazzjoni dejjem itwal, dejjem idumu wiżjed fl-edukazzjoni, nħeġġuhom jibqgħu jistudjaw, xejn ħażin ta' dan kollu m'hemm xi ħażin. Imma naħduhom iżgħar fl-istituzzjonijiet. U ta' kollu istituzzjonalizzazzjoni, ġifieri t-tfal qed jitgħallmu jkunu parti minn istituzzjoni, mhux parti minn familja terba' minn nies. Hawnhekk jidħol ħafna dak li tkellmet Angela, il-kura li aħna bħala familja nagħtu. Nispiċċaw imbagħad bl-anzjani. Nistituzzjonalizzaw il-kura tal-anzjani, kulħadd fl-istituzzjonijiet, ġifieri jien bħala xieħ nista' niggarantilek. Ren, il-wliedi żgur probabbilment mhux se jeħdu ħsiebi kif jien ħassib ommi. Id-dinamika tad-demografija. U t-tnejn għanna fejn ninkwitaw, għax għanna popolazzjoni għan qed tikber. U t-twelidijiet li qed joqsu. Definitely. Allora dak il-punt li semmit Angela, skużani. Qed mhux b'kombinazzjoni li ilu li qed joqsu. Issa dak li semmit Angela li huwa l-ikbar funzjoni tal-familja meta tistudja daqsxejn anke l-funzjonaliżmu fis-soċjoloġija tinduna li l-familja l-funzjoni tagħha hija l-kura primarjament hija l-kura tat-tfal tan-nies tal-membri tagħha. Allora issa dil kura fejn qed tispiċċa allura l-funzjoni tal-familja. U hawnhekk ħa niġu għal bidla radikali li qed naraw illum fis-soċjetà tagħna, anke Malta, fejn il-familja bin-nuqqas ta' din il-kapaċità li tikkura il-membri tagħha qed jinbed dak l-iżolament u dak l-individwaliżmu li semmejt inti, qed jinbed psikoloġija ġdida ta' kif jien inkun membru ta' familja. Is-sens wiesa' iżjed ta' familja, ġifieri familji differenti u forum differenti, reconstituted families. Ġifieri is-sens ta' familja ħaxejb kompletament differenti li mhux dejjem bil-fors jista' jipprovdi dik il-kura illi rridu qed insemmu. L-issue hija kif ħanħejju allura din is-sitwazzjoni. Din sitwazzjoni ekonomika ma nistgħux naħarbu minnha, hija sitwazzjoni wkoll nazzjonali, hemm esiġenza nazzjonali kważi fija din. Kif se nħejju allura l-familji tagħna biex jikkopjaw ma' sitwazzjoni bħal din? Rieno, inti semmej dak l-istudju li għamilna fil-fondazzjoni
tal-president tip ta' soċjetà. Aħna li sibna dak kien kampjun kbir, sibna li r-relazzjonijiet jilabu parti kruċjali għall-kuntentizza tal-persuni u n-nies jagħtuhom importanza. U n-nies jiddejqu b'żewġ affarijiet li ma jipprovdux il-kuntentizza. Waħda jekk ma jkollhomx dħul adekwat, għax kif nafu il-faqar iġib miegħu ħafna konsegwenzi. Anki ta' stress, ta' problemi ta' saħħa mentali, ta' diffikultà biex trabbi u l-oħra it-tip ta' relazzjonijiet illi għandhom mal-oħrajn, ġol familja u anki fuq ix-xogħol, jiġifieri. Issa minkejja li l-ekonomija għandha rwol importanti u biex shifts demografiċi tal-popolazzjoni fejn għandna ftit tfal u ħafna kbar għajmin fit 2012, 24% tal-Maltin kienu iktar minn 60 sena. U fit-32 ħaj jikbru b'xi 40% oħra. Jiġifieri aħna we are heading għal din is-sitwazzjoni. Allura importanti li nkomplu noħolqu policies biex in-nies ikunu jistgħu jkollhom in-numru ta' tfal li jixtiequ. Għaliex hemm nies li jixtiequ li jkollhom iktar tfal, meta ssaqsihom ix-xewqa tagħhom hi li jkollhom iktar, imma mbagħad jispiċċaw ikollhom inqas. Ma probabli rridu tfajli rabbjom nuħattiħu, għax ma diġ rabbuħom u bizatiħu. Nibżaw kol, mil-policies, ma nafx forsi nistan il-kommenta, il-policies li li bezzawni daqxex, il-policies huma il-kontroll ta' minn qed imexxi fuq dawk li mexjin. Jiġifieri il-policies ħajatu direzzjoni li li bħala individu, ċittadin hemm isfel, u sa joħduni fi triq partikolari li trid il-policy. U jiena fl-opinjoni tiegħi nara riżultat ta' dan bħala pereżempju nuqqas ta' kreattività. Per eżempju fil-familja. Ġifieri social engineering fija din. Social engineering. Li jieħu l-libertà, li jisraq il-libertà lill-individwi. Ġifieri llum nintaqgħu ma' koppi. Illi per eżempju mistoqsija li jistaqsu hija iżbiex tiegħi se jerneħxi. U hemm xi ħadd li jista' jgħidlek iżbiex tiegħek hux se jerneħxi jew le, ġifieri l-insikurezza. Ħadd ma jista' jeskludi ħtieġa li jkollok policies. Per eżempju, il-Franċiżi meta ħassew li kellhom zero population growth u under zero, rridu jagħtu sussidju biex ikollhom il-fatt. Policy fundamentali, imma tieni ċans nispiċċa l-argument li għaliex meta qed ngħid jisraq l-libertà tan-nies, jisraq l-libertà fis-sens ta' spirtu avventurus. Għax inti biex tidħol f'relazzjoni ta' 20 sena, 25 sena u tiżżewweġ u tżomma għal 50 sena sakemm tmut 60 sena, whatever, inti trid ikollok l-ispirtu avventurus illi ħafna mill-qabżiet li tittamel meta tkun fiż-żwieġ jew f'relazzjoni intima dejjiema. U ma qabżiet li tittamilhom fid-dlam, ma tista' jebda jkollok garanzija, issa n-nies illum qed ifittxu daw il-garanziji. Għaliex minħabba d-direzzjoni li taw ċertu policies soċi mhux Malta ta' ġifieri internazzjonalment qed ngħid. Meta nibdew nissettjaw